ġiet mogħtija lilna il-ħila li jinħobbu bħal Ġesu. Ejjew nitolbu biex tiġġedded il-preżenza tal-Ispiritu Santu fina waqt li narfu s-siwi li nilqgħu l-ispirazzjonijiet tiegħu u nwettquhom. Nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi nqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien. L-Ispirtu tal-mulej qed jistrih fuqi. L-Ispirtu tal-mulej jikkonsagrani. Ħanwassal b'xara tajba lil-fqajrin, faraġ u slim ħelsin lil-linja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti Jeżies qegħdin niċċelebraw il-preżenza ta' Kristu ħaj fl-Ispirtu tiegħu fil-Knisja. F'kull wieħed u f'kull waħda minna fil-familji tagħna, fil-komunitajiet tagħna, fil-parroċċi tagħna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niftħu qalbna iktar beraħ biex ikun jista' jgħammar fina biex nitolbuh ejja Spirtu talla. Ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil mulej ikollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti
li jina dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob l-imqadsa Marija dejjem verċni, l-anċli, l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison. Christe Gloria in excelsis Deo. Nitolbu. U Alla, bil-misteru tal-festa tal-lum, intqaddes il-Knisja kollha tiegħek f'kull ġens u poplu. Sawwab id-doni tal-Ispiritu Santu fuq id-dinja kollha minn tarf għall ieħor u għamel li issa wkoll iseħħ fil-qalb ta' kull min jemmen
dak kollu li seħ bil-grazzja tiegħek sa mill-bidu tax-xandir tal-bxara tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarri mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal jum Għid il-50, huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tarieħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom il-sna qishom tan-nar li tqassmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bil-sna oħra, skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalemm kien hemm xi lut, nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Mal-instema dan il-ħoss inġabret kotra kbira, il-koll mħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. Mibluwajn u mistaġbin bdew jgħidu, dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-Galilija? Mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sien artwelidu? Partin, Medin u Elamin, nies mill-Mesopotamja, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Pamfilja, mill-Eġittu u mill-imħawi tal-Libja madwar Ċireni. Nies li ġew minn Ruma, kemm Lut u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab. Aħna l-koll qegħdin nisimgħuhom ixandru bl-isna tagħna l-ġubijiet ta' Alla, il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi lil mulej, mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk teħdilhom nifisom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru, ma li tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti tġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jibqa' sebħ il-mulej għal dejjem, jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Ħadd oġbu l-għana tiegħi għax jiena fil-mulej l-għena tiegħi. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lil Korintin. Ħuti, ħadd ma jista' jgħid Ġesu il-mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu. Hemm imbagħad diversi doni, imma l-istess wieħed hu l-Ispirtu. Hemm diversi ministri, imma l-istess wieħed hu l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-revelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Bħalma l-ġisem hu wieħed u fih ħafna membri u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu. Għax aħna wkoll il-koll tgħammidna fi Spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed, sew Lut, sew Griegi, sew il-sira, sew ħielsa, u l-koll xrobna minn Spirtu wieħed. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla inqumu bil-wieqfa għas-sekwenza. Strofa tinqara mill-lettur u strofa l-oħra tinqara mill-poplu. Spiritu Santu, ejja fina, raġġ ta' dawl qaddisa tina, xerdu fruħna mismewwiet. U missier il-foqra tiegħek, inti ġġib id-doni miegħek, tani b'dawlek għal pluliet. Inti l-aqwa faraġġ tagħna, fik kulena x'int tkun magħna, tħossok fewġa ħelwa r-ruħ. Flajja lejn is-serħ twassanna, jekk imħeġġa wisq trażżanna, mill-għajnejn tixxotta d-dmuħ. U daw l-ħini ta' qdusija nitolbuk li bik mimlija tkun il-qalb ta' kull fidil. Mingħajr dawlek li jmexxina, ebda ħajr ma jkun hemm fina, ebda safa fil-emil. Naddaf kull fejn hemm midbatija, fejn hemm nixfa reġġa l-ħajja, lil miġruħ għatih fejqan. Rattab fina l-ebusija, għati lil berdin bżulija, ejn fi triq lil min beżan.
Għati s-seba doni tijak lil min jimxi fidil mijak u li fik jistrieħ kull ħin. Għati l-kull virtu sabiħa, las ta' salvazzjoni sħiħa, għati l-ġenna lit-tajbin. Amen, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja, Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tijak u kebbes fihom in-nar ta' mħabtek. Alleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes kont San Ġwan. Gloria lilek. Dak il-ħadd fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżża mill-lowt bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom Isliem għalikom. Kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxiepli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom Isliem għalikom. Kif il-Missier bat lili hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li jżommuhomlhom ikunu miżmuma. Il-kelma tal-mulej. Itifħir lilek Kristu. Alleluja, alleluja, Għadna kif smajna r-rakkont tal-Atti tal-Apostli li jurina kif l-Ispiritu Santu niżel fuq dawn id-dixxiepli, fuq dawn in-nies li kienu magħluqa u mbeżża u kif bidilhom. U kif dawn ħarġu jippritkaw u jxandru li Ġesu għam il-mewt, li Ġesu huwa ħaj. Din il-ġrajja rrakkuntata minn San Luqa f'kapitlu 2 tal-Atti tal-Apostli tiġbor fil-qosor. San Luqa fija ġabar fil-qosor esperjenza ta' tul ta' snin. Meta ħares lura lejn dak li kien qiegħed jiġri fil-Knisja tal-bidu, innota li saru eġubijiet, li saru ħwejjeġ, li ħadd qatt ma kien joħlom, li ħadd qatt ma kien jistenna. U jiddeskrivi l-esperjenza passata, il-fatti, dak li kien ġara, bdejn l-istorja, b'dan is-summary, b'dan ir-rakkont tal-inżol tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli u d-dixxiepli permezz tal-ilsna tan-nar u f'dan il-ħoss qisu tarih qawwi. L-Ispiritu Santu fina. Għal San Luqa mhux importanti dak li ġara, importanti dak li jiġri llum. Kieku jkollna nħarsu lejn l-Iskrittura, inqalbu ftejt fil-paġni tal-Bibja ninnutaw li l-Ispiritu Santu jinżel joqgħod fuq art partikulari, fuq nies partikulari. Joqgħod fuq nies li jkunu għaddejjin minn sitwazzjonijiet speċifiċi. Li min huma dawn is-sitwazzjonijiet? Joqgħod fuq nies li għaddejjin minn diffikultà. L-Ispiritu Santu joqgħod f'sitwazzjonijiet fejn hemm il-kaos. Insibuh l-ewwel fl-Antik Testament fil-Ktieb tal-Ġenesi, l-Ispirtu ta' Alla jimraħ fuq il-kaos, fuq id-diżordni.
bħalli kieku l-art privileġġjata, il-post privileġġjat fejn iħobb joqgħod, fejn iħobb jinżel, fejn iħobb jidħol huma id-diffikultajiet tal-bniedem, id-diżordnijiet tagħna. Insibuh imbagħad bil-qawwa kollha fil-ktieb tal-profeta Eżekjel. Meta il-profeta jara dik id-dera tawiet kbejr enormi mimli b'adam niexef. Sitwazzjoni diffiċli, sitwazzjoni taqtuħ il-qalb, sitwazzjoni ta' skoraġġiment din is-sitwazzjoni. Imma anki hemmhekk l-Ispirtu ta' Alla l-ewwel jaqqat flimkien l-adam, il-ġilda, il-nervaturi, il-muskoli, imbagħad jonfoħ f'dak li ġabar flimkien u jagħti l-ħajja. U nsibuh l-istess fil-Vanġelu tal-lum, id-dixxipli magħluqa fl-ewwel jum tal-ġimgħa fil-għaxija, imbeżza, magħluqa u imbeżza. U Ġesu jidħol f'nofshom u jgħidilhom il-paċi magħkom. Ma ninsewx li l-aħħar darba li kienu raw lil Ġesu id-dixxipli kienet meta ħarbu, kienet meta bijoh, kienet meta ċaħduh. U Ġesu l-ewwel kelma li jgħidilhom il-paċi magħkom. Huma li kienu mbeżżejn, li kienu mwerrejn, mimlijin b'sensi kbar taħtija. X'irid jgħidilna dan kollu? L-ewwel qabel kollox, jekk nixtiequ li l-Ispirtu Santu jiġi u joqgħod fina, irridu noqogħdu mad-diżordni tagħna. Irridu narfu nindunaw bil-kaos tagħna. Irridu narfu d-djufijiet, id-dnubiet tagħna. Irridu nindunaw li aħna wkoll art nixfa, art bilaċ, għandna l-għaġġ tal-Ispirtu Qaddejs. U ngħidulu bil-qalb, u bis-serjetà, u bil-verità, ejja Spirtu Qaddejs fil-ħajja tiegħi. Jien li forsi bħalissa ma tantx jien fsikti fiżikament, psikoloġikament, moralment. Ejja Spirtu Qaddejs fil-familja tagħna. Aħna li għaddejjin minn mument forsi ta' nixfa, forsi mument ta' diffikultà, forsi mument diffiċli ta' problemi minn barra jew minn ġewwa. Ejja Spirtu Qaddejs, imlina bil-qawwa tiegħek, għandna bżonnok. U l-Ispirtu Santu jiġi. Ma ninsewx jiggarantilna Ġesu fil-Vanġelu ta' Salluqa meta jitkellem dwar it-talb, li Alla l-Missier ma jistax jinnega l-Ispirtu tajjeb lil min jitlobulu. Alla l-Missier ma jistax jiċħad l-Ispirtu tajjeb lil min jitlobulu. Ejja nemmnu tassew fl-Ispirtu Santu. Darba il-kardinali l-lum kanta la messa jirrakkonta storja. U jgħid aħna l-Ispirtu Santu ngħidulu ejja Spirtu Santu, bħal meta toħroġ wara l-quddies għal ħadd ikun qorob nofsinhar u tiltaqa' ma' xi ħabib jew ma' xi koppja ħbieb u tgħidilhom ejja ħudu xi ħaġa magħna d-dar, ejja kulu xi ħaġa magħna d-dar. U ġo qalbek tibda tgħid Alla ħares jgħiduli iwa għax laqas nafsen sajjaradni. Aħna l-Ispirtu Santu nistednuh b'dan il-mod jiġi fina. Hekk jgħid il-Kardinal kanta la messa. Ngħidulu ejja Spirtu Santu, imma forsi kuħer ma tiġix. Għax kif aħna għaddejjin. Ejja nagħmlu għat-talba vera dejn tagħna il-lejla dal-għodu li tolbu ejja Spirtu Santu, ejja Spirtu Qaddejs fil-ħajja tagħna, ejja Spirtu Qaddejs fil-familji tagħna u jimlina bil-qawwa. U dak li kien eluq fl-Atti tal-Apostli isir ftuħ, isir ħruġ, isir libertà. Dak li kien biża' isir kuraġġ, isir avventura sabiħa fil-mulej. Għandna bżonnu l-Ispirtu Qaddejs. Mhux biżżejjed irċevejnieh fil-Magħmudija, ikkonfermajnieh fil-Griżma u aħna issiġillana bil-konsagrazzjoni bl-ordinazzjoni. U lilkom il-miżżewġejn għamlilkom is-sinjal tar-rabta tal-kuntratt ma' Alla u bejnietkom. Mhux biżżejjed. Irridu kontinwament nitolbuh biex jiġi. Irridu kontinwament inkunu għaddel tal-kelma tiegħu. U bħalma qed nagħmlu dalgħodu nirċievu l-Ewkaristija u jiġi l-Ispirtu Qaddejs. U bil-mod il-mod dik l-art nixfa ibiddilha fart fertili, il-biża'
ibidlu f'kuraġġ, id-dwejjaq ibidlu f'paċi. Nistqarru dak li nemnu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull smien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-libel li hu meqjum imweġġa flimkien mal-missier u mal-libel u li tkellem f'fomm il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Aħna u nfaħru lil Alla llum għaliex bat l-Ispirtu Qaddis tiegħu bil-ħeġġa kollha ta' qalbna nitolbuh u ngħidulu ibad l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibad l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibad mulej l-Ispirtu tiegħek fil-Knisja biex iġġeddidha u jqawwija ħatati l-ħajja lid-dinja nitolbu. Ibad l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Dawwal bid-dija tal-Ispirtu tiegħek lill-bnedmin kollha u keċċi minn qalbhom id-dlamijiet ta' dnub. Ħajfittxu l-imħabba u mhux il-mibeda, is-sliem u l-paċi u mhux il-ġlied, il-għena u mhux id-dbatija nitolbu. Ibad l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibad l-Ispirtu tiegħek biex idawwal il-ħutna l-mejtin fil-ħajja ta' dejjem u jagħtihom l-għena u l-imħabba tas-sema nitolbu. Ibad l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Sawwab fina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex irattab fina l-ebbusija, iqanqal il-berdin għal-bżulija u iqawwi l-qalb lil min huwa beżan nitolbu. Ibad l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibad l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajnaddaf kull fejn hemm imtebba, ireġġa' l-ħajja fejn hemm in-nixfa, jagħti fejqan lil kull minnu miġruħ nitolbu. Ibad l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Mulej Alla li tista' kollox, ibad l-Ispirtu tiegħek fil-qlub tagħna kif battu fuq l-Apostli narejt il-50 u kebbes fina in-nar ta' mħabbtek, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ser inresqu fuq l-altar l-offerti tal-ħobs u l-imbit biex l-Ispirtu ibiddilhom fil-preżenza ta' Kristu ħaj fostna. Flimkien inkantaw.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' Jessu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li kif wedna ibnek l-Ispirtu Santu jurina dejjem aħjar il-misteru tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħnina tiegħek jarrafna il-verità kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l-fuq, Nerfgħuhom lejn il-mulej. niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax jent biex ittemm il-misteru tal-għid, illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom u liet adottivi tiegħek u saħibthom ma' ibnek il-waħdini u l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja tal il-ġnus kollha biex jarfu lil Alla u waqqat f'xirka waħda il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. in excelsis. Hosanna in excelsis. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
U nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna, partikolarment il-benefatturi ta' dan il-katedral, Michelangelo Saliba, Joseph u Ursula Mikallef u Georgina Vella li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija mitu fibnek u bħal ibnek, ek ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-ħawmin. Ftakar ukoll fil-mejtin kollha daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqassam Malla Marija mtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem, l-arus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nfebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. San Pawl qalilna li mingħajr il-qawwa u l-għajnuna tal-Ispirtu lanqas nistgħu biss induru lejn Alla u ngħidulu missier. Lanqas biss nistgħu nitolbu. Ara kemm l-Ispirtu maġun magħna u għall-ħajja spiritwali tagħna. Induru lejn il-missier tagħna tas-sema u bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis ngħidu flimkien. Missierna li inti fismewi jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Hobsna ta' kull jum għatina aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru l-ninu għatina iddaħħalniex fit-tiċrif isteħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu Ġesu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Stejt kelma waħda. Ruħi tkun imfejqa.
Ejjew noqorbu għat-qarbin biex dal-ikel iwassalna fis-sema li Kristu akkwistanna bil-qawmin glorjuż tiegħu. Inkantaw flimkien. Veni Creator Spiritus, menetes tuorum visita, implesu perna gratia, que tu creasti pectora. Qui diceris Paraclitus, altissimi donum Dei, fons vivus in is caritas, et spiritualis unctio. Tu sebeti formis munere, digitus paterne dextere, turite promissum patris, sermone ditans gutturam. Accende lumen sensibus, infunde amorem cordibus, infirma nostri corporis, virtute firmans perpeti. Ostem repellas longius, pacem que dones protinus, ductore sic te previo, vitemus omne noxium. Amen. Nitolbu. O Alla, inti xerret id-doni tas-sema fuq il-Knisja kollha tiegħek. Ħares fija l-grazzja li tajta biex jibqa' dejjem jissaħħaħ fija id-don tal-Ispirtu Santu li sawwabt fuqha u jkatrilha l-frott tal-fidwa ta' dejjem, l-ikel spiritwali li bih tajjixha. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Inroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja. Felu żmien il-għid inkantaw flimkien ir-Reġina Ċeli. Regina Ċeli.